Il-ġurnata tal-ħadd fuq il-bajja tar-Ramla f'Għawdex bdiet bl-isbaħ mod hekk kif wara 70 sena faqsu 62 bajda tal-fkieren tal-ilma baħar. Għal-ħabta tas-satejnes 10 tal-ħadd filgħodu faqset l-ewwel bajda u daqs 5 sigħat wara faqset l-aħħar waħda. Għaddew ftit iktar minn xarejn minn mindu l-fekruna tal-ilma baħar telet fuq din il-bajja lura f'Mejju. Minn dak iż-żmien l-hawn, Nature Trust Malta tefet l-attenzjoni tagħha lejl u nar fuq il-bajt fejn għadd ta' volontiera kienu jaraw li ma ssir l-ebda ħsara. Numru ta' volontiera oħra kienu jduru mal-bajja kollha biex inatfu r-ramel minn sigaretti u ħmiġ ieħor li jintrema b'mod irresponsabbli minn dawk li jżuru l-bajja. Dan biex il-fkieren li jfaqsu jkunu disturbati mill-inqas. Id-dawl kien wieħed minimu hekk kif dan seta' jfixkel it-triq għall-orizzont u l-istess seħħa l-ħsejjes bla bżonn hekk kif dan jista' jirriżulta possibilità li ma jfaqsux il-fkieren kollha. Il-volontiera li nsertaw fuq il-post meta faqsu użaw biż-dawl aħmar biex jaraw li jaslu b'suċċess fil-baħar filwaqt li jgħoddu kemm faqsu bajt. Din kienet waħda minn 3 bejtiet innotati dan is-sarf b'oħra tinsab ir-ramla tal-mixquqa u l-oħra l-Għadira. L-istess bħalma ġara f'Għawdex, il-bajjiet qed jiġu osservati biex ikun assigurat li ma ssir l-ebda ħsara. U għal dawn iż-żewġ bajjiet ħarġet sejħa l-volontiera biex josservaw il-bajt tal-fkieren sakemm dawn ifaqsu. Dan l-isforz qed isir hekk kif fkieren tal-ilma baħar jinsabu f'periklu jiġu estinti u bekk jekk wieħed joqtol jew jaqbad xi fekruna jew jagħmel ħsara lil bajt li jkunu għadhom ma faqsux ikun qed jikser il-liġi. Fil-fatt, qatt ta' fkieren ġew salfati wara li kienu nnotati li qed jisofru minn xi tip ta' feriti minħabba plastik li jintrema fil-baħar li ma' oġġett jaħsbuh brama. Feriti komuni oħra jseħħu minn oġġetti tas-sajt li jinqabdu fihom. Talba kontinwa qed issir biex jitnaqqas l-użu tal-plastik filwaqt li ma jintremix bla doċċ hekk kif dan faċilment jispiċċa fil-baħar u joqtol il-kreaturi li jinsabu fil-periklu ta' estinzjoni. Jekk dan ma jsirx, sas-sena 2050 l-oċean se jkollu iktar plastik fih b'madwar 937 miljun tonnellata milli kemm hemm ħut madwar 895 miljun tonnellata. Nature Trust Malta salvaw numru ta' fkieren u qed jieħdu ħsieb dawn il-feriti biex fl-aħħar mill-aħħar jerġgħu jitfawhom lura fil-baħar. Fost dawn hemm Maggie, fekruna li ġiet salvata lura f'Ġunju tal-2019 li minħabba n-ness tas-sajt spiċċat tilfet waħda minn sieqa u qed jinġabru l-flus biex issirilha sieq prostetika. Dan hekk kif hu pjuttost diffiċli li Maggie terġa' lura fil-baħar hekk kif ma tistax tom.